Għax baqa' muħħal mal-passat, il-Labor ta' Roberta Bela qed juża politiċi bħal Joe de Bonogrek biex jippromovi lil dawk viċin il-lider. F'attività fix-Xewkija, l-eks Ministru Laburista li kontesta l-ewwel darba fl-1966 ikkonferma li għal-Labor il-korruzzjoni hija aċċettabbli għax minna tista' tieħu xi ħaġa. Minn dal-korruzzjoni ħadna xi ħaġa. Joe de Bonogrek ta' pala ta' sew l-Clint Camilleri tant laqal li qablu Għawdex kien abbandonat. Bħala eżempju u semma Pjazza San Franġisk fejn skontu ħadd ieħor dewwem il-proġett fil-waqt li Camilleri lesti f'sena. Barra minn hekk l-eks Ministru tas sebgħinijiet ikkonferma lil Labor u ħallil għax qal li hu bħal ħallil it-tajjeb li salla qrib Kristu. U dan fost iċ-ċabċib ta' Clint Camilleri li kien il-mażul bħala l-Ministru ta' Għawdex appena Roberta Bela rebaħ il-ġlieda leadership. Għalli daw, ħallilin, għettu ejwa, għettu Kristu kellu t-nej, wieħed tajjeb u għettu ħażin, għettu aħna mal-ħallil it-tajjeb. Matul l-intervent tiegħu fl-attività politika, Joe de Bonogrek qal li tal-Labor m'għandhomx minn xi jistħu mill-passat tagħhom filwaqt li jinstiga lil partitarji preżenti biex ma jibżawx minn nazzjonalisti. Minn dal-korruzzjoni ħadna xi ħaġa. Fl-aħħar snin kemm ilu l-Labor fil-gvern, Joe de Bonogrek kien konsulent u kellu anke uffiċċju f'Kastilja biex jiltaqa' man-nies.